il-fatt illum juru illi l-gvern kellu management tajjeb tal-pandemija. Hekk sostna il-Prim Ministru Robert Abela f'intervista ma' Lovin Malta l-ħadd filgħodu minkejja illi l-fatti juru li l-Gvern Laburista kien wieħed reattiv għal kull deċiżjoni li ttieħdet minn Marzu l-hawn minn meta l-Gżejjer Maltin bdew iħabtu wiċċhom mal-coronavirus. Minn meta l-bibien ta' pajjiżna reġgħu fetħu mill-ġdid, jiġifieri mill-ewwel ta' Lulju, il-każi ġodda sploddew b'1047 wieħed. Aktar minn 60% tat-total ta' każi li ġew irreġistrati f'pajjiżna s'issa. Wara ħidma sfiqa mill-frontliners tagħna u s-sagrifiċċju kbir imwettaq mill-poplu illi waslu għal 8 ijiem konsekuttivi mingħajr l-ebda każ, fl-aħħar 8 ijiem ġew irreġistrati 369 jew aktar każi mit-3 xhur ta' Mejju, Ġunju u Lulju f'daqqa. Fil-waqt li ġimgħa ilu l-mexxej Laburista qal li Malta ma tilfitx il-kontroll fuq il-pandemija, issa qed jgħid li kien inevitabbli illi jiżdiedu n-numri, anke minħabba l-fatt li ftaħna l-bibien tagħna lil pajjiżi oħrajn sabiex iżomm mal-weda li għamel illi rid igawdi s-sajf. Ftaħna lil pajjiż mill-babil li kien jinsab ġo fiha u ftaħnieh lejn numru ta' destinazzjonijiet. Fil-mument li inti ġol pajjiż daħħalt l-20 ta' eluf ta' turisti li daħlu, bil-fors kien se jkollok żieda fir-rata tal-infezzjonijiet. Robert Abela ammetta li realtà hi li issa n-numri qed jiżdiedu u dan wara li prova kemm il-darba jserraħ imħuh in-nies li l-mewġ kien jinsab fil-baħar u ċanfar lil min prova jqajjem aktar kuxjenza dwar il-pandemija billi ddeskrivihom bħala nies li jridu jfixklu l-ekonomija tal-pajjiż. Mistoqsi dwar it-tqaċċit ta' Xarabank minn fuq ix-xandir tal-Istat, Abela saħaq illi fl-ebda mument ma ta' direzzjoni politika dwar dan is-suġġett, iżda l-verità hi illi għal darba darbtejn tax jifhem mod ieħor. Jiena ma tajt ebda direzzjoni politika dwar Xarabank. X'in id-domanda li xtaqtni nistaqsik u ma staqsejtekx? Jekk se nagħmel riforma fil-PBS. Risposta kienet tkun iva. Robert Abela qal li hemm bisħieħ li l-medja għandha tkun fatwali. Iżda ma qalx illi l-medja tal-partit tiegħu ma tirrapportax anzi tostor iż-żieda fin-numru ta' każi tal-COVID-19 minflok tinfex f'attakki fuq in-negozjanti. Illum tajjeb li nieħdu nota bħala pajjiż u anke bħala gvern. Min huma dawk in-negozjanti kbar tajjeb li l-gvern għal meta nerġgħu nirritornaw għaż-żminijiet normali jieħu nota ta' min huma dawk illi ma jafux jispellu l-kelma ġenerożità. Saru attakki wkoll fuq iċ-ċittadin komuni minn Karl Stanjo Navarra, wieħed mill-uċuħ prominenti fil-propaganda tal-Labor. Intant, Robert Abela saħaq illi jemmen fl-imparzjalità tal-medja illi trid issir minn kulħadd, karatteristika li ma tantx rajna bħala fost oħrajn fuq il-programmi tal-istess Stanjo Navarra, mhux l-ewwel darba protagonista ta' attakki partiġani isteriċi. L-imparzjalità u l-fatwalità fl-informazzjoni li tingħata lin-nies nisħaq ħafna dwarha. Din trid issir minn kulħadd. Memma.